F'Kunsill Ġenerali li laqgħa l-Partit Nazzjonalista mhux biss spikkaw l-idejat tal-passat iżda anki l-kelliema kienu tal-passat. Id-deputat tal-establishment Beppe Fennek-Adami infexx f'attakki u mbagħad saħaq li fuq l-ekonomija il-Partit Nazzjonalista għandu track record. Tibżawx tiftaħru bit-track record ekonomiku tal-Partit Nazzjonalista. Dan kien diskors sinomatiku ta' Bernard Grech li f'diskors li għamel fl-istess Kunsill Ġenerali fisser kif taħat tieħor huwa ħażin u tiegħu kollu tajjeb. Ieħor tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista li kien jintalab imur jiġbor il-firem kontra l-ex kap Adrian Delija Mark Anthony Sammut infexx f'aktar attakki. Il-problema f'pajjiżna hija li m'hawnx gvern. Imma mbagħad ftit minuti wara id-deputat Tony Bezzina kompla jikxef il-firda li anke ħarġet ħafna waqt l-elezzjoni għall-eżekuttiv tal-partit bi block votes bejn fazzjoni u oħra. Ħafna nies isaqsuk. Imma l-partit kif sejjer? Qed nimxu xi ftit il-qudiem? Il-partit maqut. Fl-istess Kunsill Ġenerali bosta kelliema, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino qal li l-Partit Nazzjonalista irid jirbaħ l-elezzjonijiet li jmiss. U jassiguraw li s-sena d-dieħla il-Partit Nazzjonalista iġib riżultat pożittiv. Fost diskorsi mimlija għajjat u politika ankrata fil-passat, imbagħad fil-Kunsill Ġenerali spikkaw wkoll il-partiġjaniżmu. Għalhekk aħna ġburin li nissejħu nazzjonalisti.